Mimlija bil-omur, tifkiriet u nostalġija, Marija Farrugia għalqet 106 snin għal din l-okkażjoni tant speċjali u lieda kif ukoll xi ħbieb familjari nġabru magħha fid-dwejra tagħha f'Tal-Pjetà. Preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius De Celis. Marija Farrugia, magħrufa minn ħafna bħala Stella, qasmet ma' One News xi memorji li għexet fi żmien li kien hawn il-ferrovija f'Malta, fejn naturalment xi praspura ma tonqosx. Meta kont inkun irid imur bil-Kirkara, kont immur imħalla xi ħaġa bil-ferrovija jwassalna bil-Kirkara. Bat naġġaw lura, l-arba ma kellix flus. Għajem dejt nikpi. Għaxet niġi lura, għaw ma stax ma kellix flus. Bakin wieħed sinjur ma nofx minnu, għaxek taralna ma nafx. Għallini għatlu murru mandiċ flus, tikka fondixi kien tani flus biex nħallas il-ferrovija. Marija Farrugia, om ta' 3 tfal, nanna ta' 9 neputijiet u bużnanna ta' 19 il-proneputijiet, tiftakar perfettament żmien it-tieni gwerra dinjija. Tirrakkonta kif minkejja li tsijieta kienet tisħa illi Marija kienet taf fejn għandha tmur għalkien waqt xi attakk bl-ajru, omma xorta waħda kienet tinkwieta. Jiena kont noqgħod għand is-sija u ommi kienet tmuri ksira taħsel il-ħwejjiet. Għad 18 bija dak iż-żmien, allura kienet tellmela tibżax, għaltila hekk kibda xi ħaġa ma nafx fejn għandi mmur. Tillamela għaltila jiena immur inħallija warajja għalija ommi. Mistoqsija dwar iż-żminijiet tal-lum, bit-bissima fuq fomma, Marija Farrugia baqgħet tisħaq illi minkejja l-avvanzi li ġabet magħhom il-ħajja hija xorta waħda tippreferi żmien li moddi. Ħafna. Imma aħjar darita. Ta' fi dari aħjar. Ila. Għax hekk. Jiena ngħid għalija insimi li kont qabel kont aħjar mill-lum. Avolja l-lum għaw tmukunhom kien u hemmhekk titħallas, imma dari aħjar.